Sal-lum kien possibbli li proġett approvat mill-Awtorità tal-Ippjanar seta' jibda bix-xogħol ta' kostruzzjoni waqt li jkun għadu għaddej l-appell. F'ċerti każijiet, numru ta' proġetti baqgħu għaddejjin u wara l-permess ġie rrevokat. Ir-riforma tipproponi li l-EPRT, il-Bord ta' Reviżjoni tal-Ippjanar u l-Ambjent, jiġifieri l-Bord li jisma' l-appelli, ikollu massimu ta' 5 xhur biex jagħti deċiżjoni. Jekk isir appell ieħor fil-qorti, il-ġudikatura jkollha 4 xhur oħra biex tiddeċiedi b'estensjoni possibbli ta' xahrejn. B'kollox il-proċess għandu jintemm fi żmien 10 xhur. B'dak propost il-qrati ma jistgħux jaħassru permess, iżda se jkollhom is-seta' jibgħatuh lura ant il-Bord ta' Reviżjoni biex il-pjan jiġi emendat u rivedut skont kif tiddeċidi l-qorti. Dan għandu jnaqqas id-dewmien u jżomm iċ-ċertezza legali għaż-żewġ naħat, kemm għall-iżviluppaturi kif ukoll għall-komunità. Il-liġi ġdida tinkludi wkoll tibdil fil-mod kif isiru l-oġġezzjonijiet. Minn barra l-oġġezzjonijiet inizjali, issa se jkun hemm 10 tiem oħra wara li joħroġ ir-rapport tal-case officer biex jiġu sottomessi raġunijiet ġodda. Madankollu jekk jingħata permessu jsir appell, dawk l-oġġezzjonijiet għandhom jikkonsistu biss f'dak li diġà jkun ġie sollevat. Il-perjodu biex wieħed jappella kontra deċiżjoni tal-EPRT se jitnaqqas minn 30 għal 21 ġurnata u kull min jappella jrid jinkludi ismu, in-numru tal-karta tal-identità u indirizz elettroniku. Dan se jtemm il-prattika ta' oġġezzjonijiet anonimi meta jaslu fi stadju legali.